Sal-aħħar ta' Settembru ta' din is-sena l-ammont ta' vetturi rreġistrati f'pajjiżna kien ta' aktar minn 344,000. B'hekk bejn il-perjodu bejn Lulju u Settembru kien hemm żieda ta' 1% fil-vetturi fit-toroq fuq it-3 xhur ta' qabel. Dan ħareġ minn statistika ppubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali għall-Istatistika. L-istatistika turi kif mit-344,543 vettura reġistrata aktar minn 79% huma karozzi tal-passiġġieri, aktar minn 13% huma vetturi kummerċjali fil-waqt li 5.7% biss huma muturi. Fl-istess perjodu ħarġu mal-5,517 il-liċenzja ġdida, b'4,257 liċenzja inħarġu għal karozzi tal-passiġġieri, segwiti minn 573 liċenzja għal muturi. Minn dawn il-liċenzji 2,374 kienu għal vetturi ġodda, fil-waqt dawk magħrufa bħala second hand kienu ta' 3,143. Il-maġġoranza ta' vetturi reġistrati kienu ta' magna petrol.